Din is-sena diġà kien hemm 16-il persuna li tilfu ħajjithom f'inċident fatali fit-triq. Dan jirriżulta minn informazzjoni tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar l-inċidenti fit-toroq sa issa f'din is-sena. Il-mejtin jinkludu sewwieqa passiġġieri kif ukoll persuni li kienu mixin fit-triq fil-ħin tal-inċident. Bejn Jannar u Marzu 4 persuni kienu involuti f'inċident fatali, filwaqt li 70 persuna sofrew ġrieħi gravi. Bejn April u Ġunju 5 persuni kienu f'inċident fatali, filwaqt li 80 sofrew ġrieħi gravi. Biex meta nżidu 8 persuni li kienu f'inċidenti fatali bejn Lulju u Settembru, naraw li fl-2016 kien hawn total ta' 16-il persuna li kienu involuti f'inċident fatali, dan filwaqt li 230 sofrew ġrieħi gravi tul din is-sena. L-iktar lokal fejn seħħew inċidenti huwa Birkirkara, fejn din is-sena seħħew iktar minn 900 inċident ta' traffiku. F'Ħalqormi seħħew total ta' 580 inċident u l-Imsida 470 inċident. L-inċidenti fit-toroq huma xi ħaġa li qed tħasseb lill-awtoritajiet, tant li l-Gvern qed jaħseb biex jimponi kastigi iktar ħorox għal min jinqabad isuq b'mod traskurat. Fost dawn insibu riforma fil-liġi li tajt li sistema ta' punti penali fuq il-liċenzja tas-sewqan se tiġi estiża għal kull sewwieq bil-konsegwenza li tittieħed il-liċenzja jekk jinqabżu 12-il punt f'sena. Dan filwaqt li se jiżdiedu l-multi għal persuni li jinqabdu jsuqu taħt l-effett tax-xorb fejn multa kapaċi titla' sa 3,000 euro jew dak li jkun jintbagħat sena ħabs.